li s-sena 2018 ħaterġa' tikser kull rekord, ħaterġa' tkun sena ta' suċċessi. Dan kien il-messaġġ li wassal il-Prim Ministru Mexxej Laburista Joseph Muscat quddiem folla mdaqqsa li ħadd filgħodu nġabret fiċ-Ċentru Laburista ta' Birkirkara biex tisma' l-messaġġ tiegħu. Fl-ewwel attività politika s-sena l-ġdida, Joseph Muscat qal li m'hemmx bżonn statistiċi biex jgħid li żminijiet ta' festi li għadhom kemm għaddew u rew b'mod ċar is-saħħa tal-ekonomija u kemm in-nies ħassew il-flus fil-but. Bir-rikonoxximent għal kisbiet fl-aħħar snin, iżda b'ferm iżjed entużjażmu għal li ġej, il-Prim Ministru tkellem dwar il-Belt Valletta li matul din is-sena hija l-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Ix-xewqa tiegħi bħala Prim Ministru huwa li nara poplu maqut nhar is-sibt li ġej kulħadd wara nofsinhar il-Belt Valletta ħalli ingawdu l-ikbar investiment fil-kultura fl-istorja ta' pajjiżna. Dr. Muscat fisser l-istrateġiji differenti tal-Gvern u l-Oppożizzjoni. Fil-waqt li l-Oppożizzjoni trid tiddejjen, b'referenza għal dak li qal id-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech aktar kmieni din il-ġimgħa, il-Gvern irid jaħdem mal-privat, bid-dejn dejjem ikun l-aħħar għażla. Aħna le lil-ulidna li tulidna jgħidulhom ħowdu l-ġid, mela ħowdu d-dejn il-ġid ħowdu. Ħowdu l-ġid. Dan huwa l-mod li bih irid ikompli jmexxi dan il-Gvern, qal il-Prim Ministru, b'investimenti bla preċedent fis-setturi kollha. Għaliex dan huwa pajjiż bi gvern li ma jfarfarx ir-responsabbiltà. Għandu gvern illi jiddeċiedi, għandu gvern illi jwettaq dak il-mandat b'saħħtu illi tajtuna, mandat b'saħħtu illi permezz tiegħu se nkomplu nippreparaw lil Malta għal ġenerazzjoni li jmiss.